Għandi sfida għalikom, immaġinaw żurżieqa fejn il-mogħdija tinbidel kull darba li xi ħadd jinżel minnha. 3 kasturi diġà niżlu minn din iż-żurżieqa, kull wieħed biddilha b'mod differenti. Issa jmiss li jinżel il-kastur li jismu Den. Iżda dan fejn ser jispiċċa? Hello, jiena Maraja u llum ser insolvu sfida tal-bebras jisimha Exciting Water Slide. U emnuni, din mhijiex żurżieqa ordinarja kif nafu aħna. Fil-quċċata taż-żurżieqa hemm makkinarju speċjali li jikkontrolla f'liema direzzjoni jmur il-kastur. Kastur huwa beaver bl-Ingliż. Iżda hawn ġejja l-parti interessanti. Kull darba li kastur jgħaddi minn dan il-makkinarju, id-direzzjoni tal-makkinarju tinbidel. Dan il-makkinarju jaħdem hekk. Jekk ikun qed jipponta lejn ix-xelluk, il-kastur imur lejn ix-xelluk. U mbagħad il-makkinarju jdur lejn il-lemin għall-kastur li jmiss. U bl-istess mod, jekk il-makkinarju jipponta lejn il-lemin, il-kastur imur lejn il-lemin u imbagħad il-makkinarju jerġa' jibdel id-direzzjoni lejn ix-xelluk. U l-proċess jibqa' jirrepeti ruħu b'dan il-mod. Bis-sens hux, qedtilkom li din mhix żurżieqa ordinarja, nixtieq li kellhom żurżieqa hekk fil-park tal-ilma li kont immur meta kont żgħira. Illum il-kastur Den irid jipprova jinżel din iż-żurżieqa, iżda l-mamma tiegħu trid tieqaf ħdejn il-ħruġ it-tajjeb biex tiġbed ritratt perfett. Tafu kif huma l-ommijiet? Kollox hemm 4 ħruġ. Żurżieqa A, żurżieqa B, żurżieqa C u żurżieqa D. Qabel ma jinżel Den, ommu tara 3 kasturi oħra neżlin. L-ewwel kastur jinżel miż-żurżieqa B u t-tieni kastur jinżel miż-żurżieqa C. Għadna ma nafux minn liema żurżieqa ser joħroġ it-tielet kastur, iżda nafu li Den ser ikun ir-raba' wieħed li jinżel. Issa ġejja l-mistoqsija għalikom. Minn liema żurżieqa ser joħroġ Den? Ser tkun iż-żurżieqa A, iż-żurżieqa B, iż-żurżieqa C jew iż-żurżieqa D? Meta kont żgħira kont inħobb ħafna l-puzzles u l-lob tal-moħħ. Din it-tip ta' sfida tfakkarni ħafna f'dawk it-tip ta' lob. Kont impoġġi ma' mejda b'karta u kont nipprova naħseb u nħażżes kull tip ta' soluzzjoni sakemm nasal għat-tweġiba. Waqfu l-vidjo hawnhekk għal ftit u pruvaw solvuha waħedkom. Issejja nsolvuha flimkien. Ftakru, kull darba li kastur jgħaddi mill-makkinarju speċjali, dan jibdel id-direzzjoni. Allura, meta l-ewwel kastur joħroġ minn żurżieqa B, nistgħu nirraġunaw f'liema direzzjoni kienu qed jippuntaw il-makkinarji. Biex jasal għaż-żurżieqa B, il-kastur kellu jdur fuq ix-xelluk fl-ewwel makkinarju, imbagħad fuq il-lemin fit-tieni wieħed. Iżda wara li l-kastur jgħaddi minn kull makkinarju, iż-żewġ makkinarji jibdlu d-direzzjoni. Allura issa, l-ewwel makkinarju jipponta lejn il-lemin u l-ewwel wieħed t'isfel jipponta lejn ix-xelluk. Però għadna ma nafux id-direzzjoni tat-tielet makkinarju. Issa ġej it-tieni kastur li nafu li ser joħroġ miż-żurżieqa C. Jekk insegwu dik il-mogħdija, naraw li l-ewwel idur fuq il-lemin, imbagħad idur fuq ix-xelluk. Dan ifisser li l-ewwel makkinarju issa jipponta lejn ix-xelluk u t-tieni wieħed t'isfel issa jipponta lejn il-lemin. Issa fl-aħħar nafu d-direzzjoni tal-makkinarji kollha. Dan ifisser li nistgħu nitraċċaw ukoll ir-rotta li jieħu t-tielet kastur u niskopru kif ikunu d-direzzjonijiet tal-makkinarji wara li għaddiju. Il-kastur l-ewwel imur lejn ix-xelluk u allura l-makkinarju jdur biex jipponta lejn il-lemin. Imbagħad il-kastur jerġa' jmur lejn ix-xelluk u jibdel il-makkinarju biex dan jipponta lejn il-lemin ukoll. Allura, it-tielet kastur joħroġ miż-żurżieqa A. Issa nafu d-direzzjoni tal-makkinarji kollha eżatt qabel ma jinżel Den. Ejja naraw fl-imżurżieqa ser jispiċċa Den billi nsegwu l-mogħdija skont id-direzzjoni tal-makkinarji bħalissa. Den jispiċċa joħroġ miż-żurżieqa D. Allura it-tweġiba tajba hija żurżieqa D. Jaqbilla taġġelhom Den biex tilħaq tieħu dak ir-ritratt? Din l-isfida hija eżempju sempliċi ta' kif jaħdem decision making fix-xjenza tal-computers. Hija simili ta' kif jaħdmu l-conditional statements fil-programming. Conditional statement tipiku isegwi dan modell. Jekk kundizzjoni hija vera, għamel hekk. Inkella għamel xi ħaġa oħra. F'din l-isfida nistgħu niddiskrivu l-imġiba tal-makkinarji hekk. Jekk il-makkinarju qed jipponta lejn ix-xelluk, il-kastur idur fuq ix-xelluk u l-makkinarju jinbidel lejn il-lemin. Inkella il-kastur idur fuq il-lemin u l-makkinarju jinbidel lejn ix-xelluk. Kull makkinarju jibqa' wkoll fid-direzzjoni li qiegħed fih. Fix-xjenza tal-computers aħna nżommu din it-tip ta' informazzjoni f'xi ħaġa li nsejħula variable li sempliċiment iżżomm traċċa ta' valur li jista' jinbidel ma' żmien.
Per eżempju, nistgħu nużaw 0 biex nirrappreżentaw xelluk, inkella 1 biex nirrappreżentaw lemin. Hekk kif il-kastur jinżel iż-żurżieqa, programm jista' jiċċekkja il-valur tal-variable, jiġifieri id-direzzjoni tal-makkinarju, u jiddeċiedi li mmodija jieħu u jaġġorna l-variable biex jirrifletti l-istat il-ġdid. Hekk kif aktar kasturi jinżlu miż-żurżieqa, il-makkinarji jibqgħu jibdlu d-direzzjoni tagħhom. Biex insibu r-riżultat finali, aħna nsegwu l-proċess pass pass, eżattament kif jagħmlu l-programmaturi tal-kompjuter meta jitraċċaw programm biex jifhmu x'ser jagħmel. Dan it-tip ta' ħsieb huwa l-pedamenza biex wieħed jifhem l-algorithms u l-programming. U fl-aħħar dan il-mekkaniżmu huwa simili għal flip-flop f'digital circuits, unità bażika li żżomm bit wieħed ta' data u tinbidel bejn iż-żewġ stati. Kull makkinarju fiż-żurżieqa jaġixxi eżatt bħal flip-flop fejn jibdel l-istat tiegħu kull darba li jintuża. Grazzi tal-li rajtu u solvejtu din l-isfida tal-bebras mal-istudenti tagħkom. Jekk ipprovajtuha fil-klassi tagħkom, nixtiequ nisimgħu l-opinjoni tagħkom dwarha. Nistednukom taqsmu l-esperjenza, l-ideat u s-suġġerimenti tagħkom fil-kummenti hawn isfel sabiex għallim oħra jkunu jistgħu jitgħallmu minnhom ukoll. U jekk l-istudenti tagħkom ħadu gost isolvu din l-isfida, ħeġġuhom jaqsmu l-ħsibijiet u s-soluzzjonijiet tagħhom fiċ-chat tal-klassi fuq Microsoft Teams. Interessanti ħafna li taraw kif studenti differenti irraġunaw biex solvew l-istess problema. Grazzi ħafna tal-li qed tgħinuna nxerdu l-għarfien dwar il-ħsieb komputazzjonali fil-klassi u nittamaw li narawkom fl-isfida li jmiss.